40 uffiċjal tal-Protezzjoni Ċivili se jkunu qed jagħtu s-servizz tagħhom fil-Portugal kawża ta' nirien ikkaġunati minn mewġa ta' sħana qawwija nixfa u nuqqas ta' ilma li qed jesperjenza l-pajjiż. B'din hija l-ħames operazzjoni internazzjonali f'sentejn. L-ewwel kontinġent ta' 20 uffiċjal ħalla pajjiżna l-ġimgħa sabiex iwettaq din il-ħidma minn Dipartiment Bħiliet u Kapaċitajiet li jippermetti lil poplu Malti jirċievi l-aqwa servizz. Bil-pumpiera bl-uniformi Maltija jassistu f'pajjiżi oħra li jkunu fil-bżonn. Fil-fatt din mhux l-ewwel ħidma ta' dan it-tip li qed iwettaq id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili, hekk kif l-aħħar snin assistew fost oħrajn fil-Greċja, fit-Turkija u fil-Libja. Fi żjara li għamel il-Ministru għall-Intern is-Sigurtà u x-xogħol Byron Camilleri lil dawn il-pumpiera qabel jibdew triqithom lejn il-Portugal huwa refera l-investiment bla preċedent li sar fl-aħħar snin f'dan id-dipartiment, kemm fl-għodda fit-taħriġ u anke l-kundizzjonijiet tal-ħaddiema li qed jagħmluha possibbli li mhux biss il-Protezzjoni Ċivili tibqa' tipproteġi u tagħmel ħidmiet ta' salvataġġ f'pajjiżna, iżda wkoll anke lil minn xtutna. Żied jgħid kif id-dipartiment li kien armat b'tamir second hand inbidel f'wieħed mill-aktar dipartimenti effiċjenti u professjonali li għati serħan il-moħħ lil Malti. Grazzi għall-investiment qawwi li l-Gvern għamel mhux biss fuq it-tamir u t-taħriġ tal-ħaddiema, imma anke fuq il-ħaddiema stess li issa qed igawdu mill-aqwa kundizzjonijiet u pagi li qatt kellhom. Minħat jew id-Direttur Ġenerali tal-Protezzjoni Ċivili Peter Paul Coleiro qal li d-dipartiment xorta se jkollu biżżejjed riżorsi lokalment biex jagħti servizz lil Maltin u Lawċin, grazzi għall-investimenti kontinwi. Grupp mill-Protezzjoni Ċivili ta' 40 pumpier se jitilgħu il-Portugal biex jgħinu fil-wildfires li bħalissa tesperjenza dak il-pajjiż. Fl-istess ħin aħna qadna attenti wkoll li nħallu biżżejjed pumpiera Malta għal dak kollu li jista' jinqala'. Dan fil-waqt li konkluda b'appell il-pubbliku Malti biex f'dawn ix-xhur ikun aktar konxju dwar il-periklu tan-nirien finħawi nexfin fil-kampanja. Fil-fatt dawn l-uffiċjali ġew mamra wkoll b'taħriġ qabel ma jħallu l-pajjiż. Ovvjament in-nies issa wara 3 xhur 4 xhur training huma looking forward biex imorru, issa sejrin within less than 24 hours. In-nies tagħna l-moral għoli u nispera li kollox imur tajjeb u nkunu ta' esit għal pajjiż tal-Portugal.